Mana nilqa' bi pjaċir l-Adrian Delija, grazzi ħafna tal-inqgħat magħna. Grazzi inti u nsellem ukoll ovvjament il-kull minna tisegwina anke f'dan il-mument tal-ġurnata. Ekku, qabel ma nibdew id-diskursata tagħna, aħna saqsejnik ftit mistoqsijiet u ovvjament ħana nraw dan il-feature biex inkunu nafuk ftit aktar mill-viċin. Ħansegwu l-feature flimkien. Adrian Delija għandu 47 sena, trabba bil-Kirkara u jgħix is-Siġġiewi. Miżżewweġ lill-avukat Nikivella De Frimo u għandhom 5 tfal: Alexandra, Francesca, Christian, Benjamin u Nicholas. Passatempi il-futbol. I Don't Wanna Miss a Thing ta' Aerosmith hija l-kanzunetta favorita tiegħu. Iħobb jiekol laġin bil-pimenta u smoqlija u d-destinazzjoni favorita l-Alpi Svizzeri. Mela rajna dak il-profil tiegħek u l-ewwel mistoqsija li dejjem qed insaqsu l-kun l-kandidat xi jfisser il-Partit Nazzjonalista, fejn trid tieħdu? Il-Partit Nazzjonalista u naħseb kien hemm waħda mill-captions kombinazzjoni mhux konċidentalment naħseb intażlet li ma kontx naf li dik ħadd intażel. Kien dejjem hemm għalija, għall-familja tiegħi, għalina. Kien dejjem hemm għall-poplu Malti, kien dejjem hemm għall-poplu Malti fl-iktar punti importanti tal-istorja ta' dan il-pajjiż. Uħa l-iktar deċiżjonijiet x'minn daqq tibsin imma illi kien dejjem fuq in-naħa tajba tal-istorja. U allura meta kont għadni żgħir kien hemm il-ġlieda għal ħelsien fl-edukazzjoni. Niftakru illi kien hemm il-famuża ġlieda ta' jew xejn, u kont jiena student, hemm bdiet l-impatt tal-politika fuq ħajti u kienu għalqulna mhux ħajqulna l-iskejjel. Il-gvern laburista illi xtaq illi anka jilab bil-futur u bl-edukazzjoni tal-uliet, ovvjament dak iż-żmien jiena kont tifel u mhux kelli l-uliet, u niftakar illi l-edukazzjoni tagħna minflok naħduha l-iskola kellna noħduha ġewwa darna u l-Partit Nazzjonalista kien minn ta' quddiem illi tkellem dwar il-libertà tal-edukazzjoni, l-iskejjel privati, l-iskejjel tal-Knisja illi kellhom il-libertà li suppost kellhom u jibqalhom il-libertà tat-tagħlim u li għalmu l-tfal tagħna. U mbagħad il-famuża ġlieda għad-demokrazija fis-snin 80, l-elezzjoni tal-1987 ta' Mejju kulħadd jiftakara, il-famuż slogan xogħol, ġustizzja, libertà, il-Partit Nazzjonalista kien hemm. Kien hemm jiena ta' 16-17 sena illi kelli aspirazzjonijiet illi mmur l-università kif kellhom eluf ta' studenti oħra, imma kienu ftit mijiet illi jitħallew kienu dawk il-magħżula bl-iskemi li kien hemm tal-punti konna ngħidulhom aħna illi jrid ikollok il-parrinu biex tmur l-università. Allura wkoll il-Partit Nazzjonalista kien hemm f'Ħajti f'dak il-perjodu ta' Ħajti. Mbagħad dik il-ġlieda li ntrebħet u allura nfetħu ukoll il-libertà tal-espressjoni anke fix-xandir. Jiena kont kien hemm silta fil-gazzetta li kien ġabu intervista lil ġurnalisti, konna minna dan il-programm il-ġurnalisti nintervistaw lil xulxin. U kont fil-radio, għana x-television dak iż-żmien kien għadu ma fetaħx, u ħadd pjaċir ġeddet il-memori iktar kmini din il-ġimgħa qajt miegħek ukoll mal-kollegi kollha tiegħek illi ftit minn dawk illi kien hemm dak iż-żmien għax qed nitkellmu issa ormai 30 sena ilu ma kienx hawnhekk il-radio kien San Ġwan għaddu kif qalli ħabib tiegħi illi propju l-blokka ta' fejn kien ħataqa fil-ġimgħat jew ġranet li ġejjin u allura insomma tiġdid tal-memorja propju nostalġiku. Il-Partit Nazzjonalista kien hemm meta kien hemm il-ġlieda għall-Ewropa. Niftakru il-Partit Laburista li qed jiftaħar bl-Ewropa qed jonfoq il-flus tal-Ewropa, il-Prim Ministru li issa għandu aspirazzjonijiet anka ta' presidenza qed jgħidu fl-istrutturi Ewropej kien kontra l-Ewropa mal-Partit Nazzjonalista kien hemm fil-ġlieda għal Malta għal Maltin illi nitlu fl-Ewropa lura l-aspirazzjoni tal-Partit Ewropea. Dejjem kien hemm il-Partit Nazzjonalista għalija, l-familja tiegħi għal Maltin. Taħt il-Partit Nazzjonalista jiena wara li ksibt l-edukazzjoni grazzi wkoll għall-Partit Nazzjonalista għext il-ħajja tiegħi, ħdimt dak kollu li għandi, il-familja tiegħi, mhuwiex għax jiena sibtu lest jew xi ħadd tawli, imma kien il-libertà, l-opportunitajiet, is-setturi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi li ġenni u tan il-libertà illi
dawk l-opportunitajiet noħodhom, naħtafhom u nagħmel il-ħajja tiegħi mal-familja tiegħi. Issa naħseb wasal iż-żmien illi nagħti xi ħaġa lura u nagħti dak kollu li nista' lil dal-Partit Nazzjonalista. Illi naħseb qiegħed f'pożizzjoni storika għal deċiżjonijiet oħrajn jekk il-Partit Nazzjonalista irid jibqa' bl-istrutturi fil-modell, bil-metodi, bil-modi kif qiegħed jew irid xi ħares il-qudiem irid jiġġedded u irid jagħmel il-politika kif qed nissuġġerixxi jien b'mod ġdid. U allura x'inhuma l-pjanijiet tiegħi għall-Partit Nazzjonalista? Il-pjan tiegħi għall-Partit Nazzjonalista huma dak li jiena noħlom li jkun il-pajjiż ta' tal-futur għal uliedi. Kif ħlomt jien meta kont iżgħar, il-pajjiż li nixtieq ngħix fih, il-pajjiż tal-libertà, tad-demokrazija, tal-opportunitajiet, u għalhekk iġġieled ma nixtieqx li it-tfal tiegħi jkollhom jarġgħu jgħaddu minn dawk il-ġlidiet. Imma nixtieq li nkun jien issa għalihom u għall-partit illi nidħol biħġari fil-partit narġa' għax jiena tesserat, kunsillier, kont tkellimt 30 sena ilu l-ewwel darba fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fuq l-isport kont kellimt. Diġà kont dilettant tal-futbol imma l-intervent tiegħi kien fl-isport b'mod ġenerali u kuntent u nirringrazzja minn hawnhekk deputati tagħna David Aġus u Jason Azzopardi illi għadhom kif ikkonfermaw wara li studjaw u daħlu naf li kienu qed jaħdmu għal tul ta' snin għax snin domna fuq dal-abbozz ta' kontra l-korruzzjoni illi jiena kont minn tal-ewwel li xprunajtu fl-MFA li mbuttajt kont ipparteċipajt anke fit-task force li wassal biex daħal dal-abbozz u minn hawn nixtieq nirringrazzjahom li l-Partit Nazzjonalista anke mill-oppożizzjoni jivvota favur dal-abbozz. Allura jiena il-Partit Nazzjonalista nixtieq narah illi jissaħħaħ, jiġġedded u jerġa' jsir dak il-partit maqut illi mhux bidritt jew għax hekk hu fin-natura tiegħu imma għax b'umiltà jerġa' jikseb verament l-appoġġ tal-poplu Awċi u Malti kollu, jerġa' jikseb il-fiduċja biex għal darb'oħra jerġa' jkunu lil dan il-pajjiż tagħna itieħ direzzjoni għax tlifna id-direzzjoni f'dan il-pajjiż. Maħniex qed ngħixu f'pajjiż normali, qed nibqa' nirrepetiha din, maħniex qed ngħixu f'pajjiż normali għax l-istrutturi tad-demokrazija raġgħu taħt attakk, l-istrutturi edukattivi raġgħu taħt attakk. U allura f'dawn il-mumenti tal-istorja irid ikun il-Partit Nazzjonalista li jirridirezzjona l-pajjiż billi jkun il-partit li kapaċi jarġa' jagħti tama u jarġa' jagħti direzzjoni ċara u viżjoni għal-futur għal-pajjiż tagħna. Meta tajt l-slogan mod ġdid, dan ifisser li trid twarrab xi nies mill-Partit Nazzjonalista li forsi huma meqjusa bħala antiki? Il-kelma twarrab naħseb hija kelma negattiva u jiena kulħadd kull min jafni u se tisserju jafuni ħafna aktar nies kuljum. Jien m'iniex negattiv, jiena ottimist u persuna li nħares il-qudiem. Meta tajt mod ġdid, l-ewwel nies ma tfissirx illi ma tibnix fuq dak illi hemm. Mela x'inhi l-iktar ħaġa għażiża u importanti li għandu l-Partit Nazzjonalista. Il-valuri sodi tiegħu. M'għandniex niddejqu, m'għandniex nistħu ngħidu minn fejn ġejjin. Imma rridu nifhmu wkoll fejn qegħdin. U hawnhekk il-Partit Nazzjonalista forsi ata il-kuntatt dirett man-nies ma fehmx li s-soċjetà ġriet iktar milli ġeraw u nbidlet b'mod illi jekk nifhmuha issa inkunu l-aspirazzjonijiet tagħna tan-nies u ta' wliedna hemmhekk inħarsu l-qudiem u b'mod ġdid ta' kif nagħmlu l-politika inġibu verament dan in-nifs ġdid fil-partit illi jkun ukoll it-tama illi il-pajjiż bl-istess mod li qed immexxu l-partit nuru illi mill-oppożizzjoni nagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. U mbagħad mill-gvern nikkonvinċu illi nkunu nistgħu nagħmlu iktar ġid għall-familji. Il-Partit Nazzjonalista għandu storja illi setturi ekonomiċi ħoloqhom hu, għandu storja illi governanza tajba għamilha hu, għandu storja li l-pajjiż ġablu ġid kbir. Imma sfortunatament fl-aħħar snin ma rnexxilux dejjem isarraf dak il-ġid tal-pajjiż għand in-nies fil-familji fis-setturi kollha fl-ikbar firxa tas-soċjetà. U l-Partit Laburista ara ma naħsbux illi għamel xi miraklu jew irnexxilu joħloq is-setturi jew dan il-ġid ħolqu għax dan il-ġid li hawn minn fejn ġie.
semmewli settur wieħed li ħoloq il-Partit Laburista. Huwa l-ġid li ġej minn setturi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista fix-shipping, fl-avjazzjoni, fil-farmaceutika, fil-settur finanzjarju, fis-settur tal-gaming, fis-setturi kollha. Mela il-ġid mis-setturi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għaraf jisfruttaħ u jfirxu u jqasmu mingħajr ma joħloq setturi ġodda, ma mingħajr ma qed jipprova jtejjeb il-ħajja tan-nies li jolew, li jitjiebu, illi jkunu huma illi jipparteċipaw fit-titjib tal-ħajja tagħhom. Imma jżommhom hemmhekk, ħalli mbagħad meta tiġi l-elezzjoni, ftit jiem jew ġranet qabel, itihom il-ftit flok jurihom fejn hu lajn tal-ilma, iżommu għalih ħalli qattrilhom dak il-ftit li hemm bżonn biex iġorbu. Mhux hekk il-politika. Il-politika vera li ma tkunx partiġana jew tkun ta' mhux biss ipokrizija ta' imma ta' konvenjenza politika. Illi inti minn għalik illi l-persuna tittajjiblu ħajjitlu. Imma fir-realtà tkun qed tagħmel biss xi ħaġa l-konvenjenza biex iżommu dipendenti fuqek. Il-mod ġdid ta' kif nagħmlu l-politika mhux biss bħala partit imma bħala gvern għandu jkun illi verament inqiegħdu il-persuni fiċ-ċentru tal-politika. U dan nibdew nagħmluh mill-oppożizzjoni. U mbagħad nikkonvinċu n-nies wieħed wieħed, mhux is-setturi, in-nies, il-familji. Verament l-anzjani, il-ħaddiema, il-professjonisti, in-negozjanti, l-istudenti u anke tfal tal-lum li ħajkunu l-Maltin tagħda illi l-Partit Nazzjonalista f'ħajjithom ħajamel differenza reali. Dr. Delia, Adrian, jekk nistgħu, jekk jogħġbok, għax kull darba li nintaqa' man-nies, jien ma nemmix fit-titoli. Jiena la nemmen fit-titoli ta' kapi u ta' viċi kapijiet u ta' deputati u ta' onorevoli. Aħna kollha l-istess, aħna kollha Maltin, aħna kollha umani, aħna kollha taħt ix-xemx. Napprezza li. Mhux problema xejn. Mela, il-medja hija xi ħaġa li ovvjament għalina għalna lix aħna ħaddiema ta' dan l-istazzjon, però hija importanti ħafna wkoll għall-Partit Nazzjonalista għaliex bil-permezz tal-medja tiegħu il-partit qiegħed iwassal il-messaġġ tiegħu. X'bidliet twettaq jekk tkun inti l-kap tal-Partit Nazzjonalista? U għal-qalbek u għal-għexin tiegħek, imma fimt ukoll mhux għax intqajna din il-ġimgħa imma għax turi anke intu sħabek kif taħdmu illi mhux biss tinduna meta persuna mhux biss huwa x-xogħol lejxin tiegħu imma tkun il-passjoni tiegħu, imma tkun qed tagħmel għax verament temmen f'dak li qed tagħmel. Mela il-medja, apparti li huwa mezz ta' komunikazzjoni, hija l-iktar għodda importanti biex il-partit li jkollu dawn il-valuri tajbin li għadna kif semmejna, illi jagħmel politika tajba, jekk imbagħad mhux kapaċi jwassalha, ikun inutli. Għax tajjeb illi issejjes fuq il-valuri, tajjeb illi tibni politika soda imma mbagħad trid twassalha. U ma trix twassalha lin-nazzjonalisti biss. Għax inkella in-numru ta' votanti li ħajkollok mhux tal-li ħajżdied, tal-li ħajġkien. Mela il-medja trid tkun l-għodda tal-partit li twassal il-messaġġ tiegħu fl-iktar firxa ta' nies wiesa possibbli. U għalhekk l-ewwel ma tkellimt meta bdejt inniedi l-pakketti jew il-proposti tiegħi għall-partit, issa eventwalment ukoll anke għall-pajjiż, il-medja ngħatat l-ewwel priorità. Ikun il-medja tal-partit vijabbli fi 3 snin. U di mhix ħaġa kapriċċjuża, nafu li l-partit għaddej minn rifinanzjament wara żmien fejn kien hemm diffikultajiet finanzjarji u allura b'responsabbiltà irridu naraw kif fi 3 snin il-medja ma tibqax toqol fuq il-partit imma issir vijabbli. It-tieni ħaġa li tiġa spjegajt illi rridu naslu biex ikollna l-iktar pjattaforma wiesa li nilħqu nies mhux nazzjonalisti biss u dak kif isir. Hekk tajt jiena nixtieq minn għadha nibda jarani kulħadd. Le. Isir billi inti tibda tistieden pereżempju fuq il-dibattiti tagħna fil-programmi tagħna mhux biss nies tal-istess opinjoni, imma nies ta' opinjoni differenti. Inutli noqogħdu aħna 3-4 nitħattu ma' xulxin u wieħed jgħidlu kemm hu bravu, l-ieħor jgħidlu kemm hu iktar bravu, l-ieħor jgħidlu propju hemm Alla konta int, għax kieku m'aħna xejn. Irridu d-dibattitu, u għalfejn irridu d-dibattitu, irridu nies li ma jaqblux magħna. Għax mhux salli ħa nirbħu dawk id-dibattiti, mhux talli ħa nikkonvinċu, mhux talli aħna għandna l-aqwa argumenti, talli mhux lin-nies li qed jisimgħuna, imma anke dawk li jkunu ħdejna kapaċi nikkonvinċu, għax l-argumenti tagħna huma sodi, għax il-valuri tagħna huma tajbin.
u għax il-prinċipju u l-aspirazzjonijiet tagħna ħajkunu l-alternattiva illi l-poplu Malti ħajkun jixtieq. U da kollu ħanamluh kif? Billi nneħħu n-nies tagħna jew billi ngerxu n-nies tajbin li għandna, billi nsaħħu l-opportunitajiet anke man-nies tagħna, billi nħarġu u jkunu jistgħu tramet l-akkademja li diġà semmejt li nixtieq li titnieda, mhux biss biex inġibu den frisk, mhux biss biex nattiraw żgħażagħ jew nattiraw talent u nsibuh u nġibuħaw u jitgħallem, imma anke n-nies tagħna stess ikomplu jitgħallmu. Illum ma ssirx avukat darba jew ma ssirx tabib darba jew ma ssirx perit darba u tibqek, id-dinja tant taġġel li tibqa' taġġorna ruħek il-ħin kollu. Mela tkunx tkun il-professjoni tiegħek, il-vokazzjoni tiegħek, inti tibqa' titgħallem, tibqa' tistudja, tibqa' taġġorna ruħek. Dak huwa il-pjan tiegħi għall-partit, għall-medja, illi verament għal darb'oħra għax konna aħna li ġilidna biex il-partiti jkollhom il-medja tagħhom. Imma mhux biss nibqgħu it-tieni jew it-tielet, imma biex inkunu nerġgħu niġu ta' quddiem nett f'dak li huwa għodda ta' komunikazzjoni għall-partit. Kemm importanti li jkollna informazzjoni aġġornata dwar il-bidliet li qegħdin isiru fil-lokalitajiet tagħna? Il-kampanja kienet għal 10 ġimgħat intensiva, qasira. Sħuna mhux biss għax akkanita imma għax fil-qiegħ tas-sajf. Imma bil-fors tintaqa' ma' ħafna nies u ddur mhux biss ġol każini imma ġol lokalitajiet. U ġol lokalitajiet tinduna li mhux il-festa biss tkun differenti f'kull lokalità imma l-ħtiġijiet. Inti għandek lokalitajiet bħal huma dawk ta' ħdejn il-baħar, pereżempju anke fin-nofsinhar ta' Malta, fejn jista' jkollok 3 villaġġi ħdejn xulxin. Birżebbuġa, Marsa Skala, Marsa Xlok, illi id-destinazzjoni tagħhom jew l-aspirazzjoni tagħhom taf tkun differenti. Ikollok wieħed minnhom illi ikun il-villaġġ tipiku tas-sajt. Però forsi hemmhekk qed isir żvilupp illi jmur kontra dik l-aspettattiva tiegħu jew il-vokazzjoni tiegħu. Għandek imbagħad ma' ġenbu Marsa Skala illi iktar kellu xeħta ta' turiżmu, imma proġetti kbar illi qed joħonqu ir-residenti u l-iżvilupp ta' dak l-aspettattiva turistika. Mbagħad ikollok Birżebbuġa illi wkoll maħkuma minn żvilupp industrijali kbar illi ġabu ġid tal-pajjiż, imma forsi mbagħad ma tawx lura wisq il-min f'dik il-lokalità jgħix kuljum u allura ħtiġijiet differenti. Dak semmej ġast eżempju għax din il-ġimgħa li għaddiet kelli okkażjoni mmur inżur dawn il-lokalitajiet, imma bħalhom kwalunkwe lokalità oħra bil-ħtiġijiet tagħhom. L-importanti illi ma nibqgħux naraw il-lokalità biss bħala numru ta' siġġijiet. Ma nibqgħux naraw il-lokalità biss bħala li ġejjin kważi sena u nofs sentejn millum għall-ewwel darba ma' Malta kollha l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Imma l-ħtiġijiet ta' kull lokali hija differenti, il-ħtiġijiet tan-nies f'dak il-lokali hija differenti, allura l-partit irid tkun eqreb lejn dawn in-nies. Irid jipparteċipa b'mod dirett fil-ħajja ta' dawn in-nies. U din id-darba mhux neċessarjament mill-oppożizzjoni, għax hemm diversi lokalitajiet fejn aħna fil-gvern. Mela rridu nuru illi qed niggvernaw fil-lokalitajiet aħjar milli qed jiggverna l-Labor fil-lokalitajiet fejn hu fil-gvern. Għax fil-lokalitajiet tagħna għalkemm fl-oppożizzjoni bħala partit qegħdin fil-gvern fil-lokalità u hemm irridu nuru illi aħna l-aħjar li ħanagħmlu għad-differenza f'ħajt in-nies. Imma anke fejn maħniex, anke fis-South fejn ġieli hemm 2 biss minn 9 illi huma nazzjonalisti fil-Kunsill, kapaċi nagħmlu wkoll anke f'dik il-minoranza assoluta id-differenza f'ħajt in-nies. U diġà bdejt diskussjonijiet u nedejt programmi pilota ma' dawn il-lokalitajiet jew uħud minnhom kif nistgħu nibdew nagħmlu differenza. Mhux kif nirbħu l-punti politiċi, mhux kif nirbħu il-voti, imma fikun hemm persuna waħda, familja waħda, negozju wieħed jew uħud illi anke mill-oppożizzjoni f'lokalità kapaċi nagħmluhom differenza. Inkunu l-leħen tagħhom, niġġieldu għalihom aħna, nitkellmu fejn huma m'għandhomx leħen b'saħħtu biżżejjed. U hemmhekk jien ċert jien konvint illi l-poplu Malti anke fil-lokalitajiet tiegħu jibda jinduna illi aħna ħanamlu d-differenza f'ħajjithom. Kif għadt inti qed iddur ħafna f'diversi lokalitajiet u għaldaqstant x'qed ikollok, x'rispons qed ikollok minn nies fil-każini x'qegħdin jgħidulek l-aktar? L-ewwel nies qed ikolli
bl-Ingliż hemm kelma li apposita, overwhelming. Ir-reazzjoni tan-nies hija overwhelming. Mill-ewwel festa li mort x'inbdejt il-kampanja fejn kelli bżonn xi 5 jew 6 min-nies miegħi biex jintroduċuni għax miexi ma jafni ħadd. Jiena għajr il-klijenti u l-familja u l-ħbib tiegħi. U min kien isegwi l-futbol jafni fil-futbol, ovvjament fil-pubbliku ma kien jafni ħadd. F'dawn il-5 ġimgħat din inbidlet mod drastiku u issa miexi u kważi emozjonat illi bdew ħirġin in-nies minn kullhom kien minn ġol ħwienet, minn ġol djar, minn ġol każini biex jiġu. U x'jiġu jgħidulek in-nies, jawgurawlek u jgħidulek prożi da. Imma jiġu biex jitkellmu. Jiġu biex tismagħhom. Jiġu biex jgħidulek il-ħsibijiet tagħhom, l-aspirazzjonijiet tagħhom, imma wkoll il-weġat tagħhom u ma tantx ikunu jridu wisq. Ħafna drabi kull ma jkunu jridu illi jibku fuq dirajk. U jekk jirnexxilna anka mill-oppożizzjoni naqdu din il-funzjoni u din il-funzjoni biss inkunu għamilna pass ta' ġgant. Għax jekk aħna il-kelma taqdi għal snin ħsibna li hija xi kelma tossika, xi kelma ħażina, xi kelma dispreġattiva, jekk narġgħu nifmu u niskopru li biex taqdi hija propju l-funzjoni tar-rappreżentant tal-poplu, tar-rappreżentant parlamentari, tal-politiku, inkunu verament tarġajna nżilna fil-qalb u fost in-nies. Jekk ma tkunx elett, lest tkompli taħdem fih dan il-Partit Nazzjonalista? Jiena kull meta l-Partit Nazzjonalista sejjaħli minn mindu kelli 14 sena x'kont ħanajt il-15. 14 biss tela minn fuq il-ħajt tal-appoġġ ta' Maġembi u kien George Da Battista li kien il-President tal-Każin ta' Birkirkara u kont ninżel miegħu il-Każin. U f'diversi okkażjonijiet li kelli diversi drabi ngħid. Issa dħalt bl-iktar mod dirett fil-politiku, dħalt fid-dinja pubblika, politika u minix biħsib li noħroġ. Minix biħsib li noħroġ għall-inqas sakemm il-pajjiż tagħna jirritorna għan-normalità. U jiena ngħid inwiegħed illi ikun min ikun il-kap tal-Partit Nazzjonalista xahar 5 ġimgħat millum, kwalunkwe ħaġa li jitlobni nagħmel u x'li nkun mat-telefons fir-reception, u x'li nkun fuq il-medja, u x'li nkun qed naqdu inservi fil-partit minn ġewwa, jiena issa dħalt fl-isfera pubblika u ħanamel dak kollu nista' għall-partit tiegħi b'mod dirett. Issa, jekk tkun elett din id-darba, x'inhi l-ewwel deċiżjoni li tieħu bħala kap tal-partit? Illi naqqat il-partit bl-iktar mod il-laqat kien maqut qabel. Jiena domt ftit biex niddeċiedi mhix bniedem illi ndum ħafna biex niddeċiedi nqis ħafna. Tqis mid-darba u taqta' darba, mal mid-darba ma jkunux fuq mid-ġurnata. U kelli għażliet illi nipprova nagħmel alleanzi, li nipprova nitkellem ma' nies li konti li nafhom żmien, li nipprova dawn il-gruppi ta' ġol partit, ta' kull partit, mhux il-Partit Laburista għandu tiegħu l-partiti barranin għandhom tagħhom, ġifieri dawn huma gruppi ta' nies li jikkongregaw flimkien f'kwalunkwe partit fid-dinja. U kelli l-għażliet tiegħi li nipprova nieħu dik it-triq li forsi kienet tkun triq iqsar u iktar faċli u żgur iktar ta' komfort. Imma żilt illi nagħmel dak kollu li nista' nagħmel minn barra għax hemmint illi n-nies hekk iridu. Mhux b'kapriċċ, mhux għax jiena naħseb li jiena aħjar ma' ħadd ieħor jew għax jiena arroganti, imma x'naħseb u fimt u smajt illi n-nies hekk iridu. U allura l-ewwel funzjoni illi kollu l-kap tkun illi jaqgħad il-kull parti, il-kull fera, il-kull grupp, il-kull min verament iħobb il-Partit Nazzjonalista. Il-kull min verament għandu għal-qalbu l-Partit Nazzjonalista u niggarantilek minn dawn il-5 ġimgħat tallimt li hemm ħafna. Hemm ħafna nazzjonalisti veri illi jħobbu il-partit u mhux lilhom infushom. U dawn normalment ikunu nies normali. Ma jkunux nies imma li jistaħbew u li ma jidrux. Imma li jkunu hemm fuq quddiem mhux biss jippuppaw sidrhom jew biex jidhru biss fl-okkażjoni, imma jkunu hemm fuq quddiem fil-mumenti li l-partit l-iktar għandu bżonnhom. U jekk irnexxilna fil-ġimgħat u x-xhur ta' wara din l-elezzjoni narġgħu niġbru lura il-min weġġajnieh u narġa' nirrepeti il-min weġġajnieh mhux biss nistiednu biex jiġi lura imma mmur għalih jien. U ngħidlek u ngħid lil min qed isegwina li diġà bdejt
u qed immur u rrisponsu illi hemm mhux biss bibien miftuħin issa għall-Partit Nazzjonalista fejn nagħlaqnihom aħna, imma maċ hemm rieda illi jiġu lura. U jekk irnexxilna nagħmlu dik fi ftit xhur, inkunu nistgħu nibdew nikkonċentraw mingħajr ma nitilfu l-ġurnata għall-elezzjonijiet importanti li ħajsiru sena u nofs biss wara li jitlestew l-elezzjonijiet interni f'dan il-Partit Nazzjonalista. Konvinti li elezzjoni illi imiss tista' tintrebaħ jew il-pjan tiegħek huwa mifrux fuq numru ta' snin li jmorru lil minn din il-leġislatura biss? 4 snin ilu kien hemm riżultat massiġ kontra il-Partit Nazzjonalista. Ma nifhem għax nara fax nitkellem illi dak ir-riżultat kien ġej minn numru ta' snin. Gvern wara 25 sena, il-bidla tkun inevitabbli, jinġemgħu ħafna raġunijiet tul medda ta' snin u allura kważi qisu ħadd ma skant 4 snin ilu li kien hemm telfa elettorali, forsi ftit ħasbu li tkun daqshekk, ma din id-darba kienet differenti. Din id-darba n-nies bdew jaħsbu li ħajkun hemm ċaqliqa sostanzjali fejn id-distak jonqos, kien hemm min kien jittama li nirbħu, żgur illi però d-diskrepanza ma kienitx tkun daqshekk kbira. U r-riżultat allura ġab sentiment ta' rabja u sentiment ta' ġustizzja illi ħafna nazzjonalisti kienu qed iħossu. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun li jkollok gvern li jagħmel dak il-ħażin kollu fuq kulħadd, dik il-korruzzjoni rampanti mingħajr soba, mingħajr xi tip ta' rimors u xorta hemm dak id-distak. Imma l-inġustizzja mbagħad naqra u r-rabja wara l-elezzjoni tinbidel u mir-rabja issir determinazzjoni u mid-determinazzjoni issir konvenzjoni u dik il-konvenzjoni twassal biex bħali ħafna eluf oħra iqumu mill-komfort ta' darhom, mill-komfort tas-siġġu tal-poltruna tal-kritika u jgħidu x'se nagħmel. Jien noqtaw, jien nibqa' ngerger, jien ħanaħrab ħanitlaq minn pajjiżi għax ma rridx nibqa' ngħix f'dal pajjiż korrott li mhux normali, jew nista' nagħmel xi ħaġa, jew nemmen li verament il-Maltin għandhom ġo fihom il-volja x-xewqa, r-rieda illi jibqgħu jgħixu tajjeb, jibqgħu jgħixu aħjar. Imma f'pajjiż nadif, f'pajjiż diċenti, f'pajjiż normali. U jien għamiltu l-pass tiegħi. U qed inħoss meta titkellem man-nies illi ħafna Maltin mhux nazzjonalisti lesti li jagħmlu l-istess. Allura iwa, konvint. Adrian Delia, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Ovvjament aħna nawgurawlek ukoll għal dawn il-ġimgħat li fadal għal din il-kampanja, jidir li jkollna l-opportunità wkoll li nerġgħu niltaqgħu f'intervista oħra fuq il-programm. Grazzi inti u nixtieq insellem il-kull minn qatt magħna f'din in-nofsija li konna flimkien.